Għax anke t-tempji tagħna out of nowhere, pereżempju, aħna għandna t-tempji tagħna huma uniċi. Uniċi. Meta tqis il-xismu għaw l-ipoġew, pereżempju, dak ma kienx biss. Pereżempju, kien hemm ieħor żgur fejn illum hemm Santa Luċija li kienu kienu dibnuh. Meta dibnuh? Kienu nagħmlu. Sa dak 4 sulari taħt l-art. Li poġew. And it's perfect, huma perfect replika tat-tempji li hemm fuq. U di soċjetà li ġiet mix-xejn. Ma nafux minn fejn ġew daw. U daw ġew jafu diġà jagħmlu dal-affarijiet. U kienu balla minnhom li Malta kienet mlija, tempji. Isom l-irħula tal-lum, ġifieri. U qed nasum li dik kienet soċjetà li kellha l-allat tagħha. Żgur kienet evoluta biex bnew dak it-tempji, daw kellhom teknoloġija avvanzata u bil-fors. Kienu ma tibnihomx dak it-tempji. Ma għajr il-teknoloġija u l-kapaċità li jibnu. Nafu iktar affarijiet fuq it-tip ta' kultura. Per eżempju, li fimni hemm ħafna teorija xejn da mħallew xejn bil-miktub. You know, żgur. Arti ħallew? Arti ħallew ħafna naf għandek dik li għaddu l-Maltese Venus u ħallew ħafna l-spirals. Li jaħsbu li kienet kultura ċiviltà li ma kienx violenti u ma nistaġibx għax ħafna mill-kultura il-violenza per se bdiet fil-bniedem fi żmien il-Bronz. Mek bdejna bl-istejjer tal-Odissea, per eżempju, meta bdew il-heroes u l-ġellieda, il-Bronz. Għaliex għax dak iż-żmien imbagħad inħolqu l-bliet u kien hemm x'tiddefendi, qabel ma kienx hemm x'tiddefendi. Però qabel terġa' l-allat kienu kważi kollha nisa. Għax l-allat kienu l-fertilità ġifieri l-irġiel wara ġew. Meta mbagħad ir-raġel took over għax bil-masil, Alla misma jiena niddefendikom. U biex jiddefendi l-oħra jispiċċa sar re u l-mara tefaħħa fil-qiegħ. Ma sa dak iż-żmien il-xismu kienet matriarkali ġifieri, ma' Malta kienet matriarkali. Mhux Malta biss insomma mad-dinja kollha insomma. U da meta għamlem xi 2000 sena mhux iżjed. Xiex il-kultura da meta 2000 sena Mbagħad sparixxiet. Just disappeared. Bstja. Hekk, bum, ma nafux minn xiex. U taħseb li ma nafux minn xiex imma ma ninvestux biżejjed biex. Sar studju, ma peress li m'hemmx kitba. Diffiċli. Aħna uniċi, ġifieri aħna t-tempji tagħna ma imkien bħalhom.